L-aċċess għal membri tal-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ matul il-proċess elettorali se jkun limitat għal postijiet li se jifdal imnejn jiġi osservat l-att tal-voti. Dan l-ispazju limitat il-moviment favur id-divorzju se jkun qed jaqsmu ma' dawk l-organizzazzjonijiet u gruppi oħra li jkunu esprimew l-interess tagħhom li jsegwu l-proċess elettorali. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista li ħa pożizzjoni kontra d-divorzju se jkun qed isegwi l-proċess elettorali permezz tal-counting agents tiegħu. Il-moviment Iva d-divorzju qal li huwa ddiżappuntat ħafna bid-deċiżjoni diskriminatorja tal-Kummissjoni Elettorali. Il-moviment ingħata parir legali li la darba jinkludi żewġ deputati parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra kellu jingħata l-opportunità jsegwi l-proċess elettorali kollu. Il-parir anke kostituzzjonali li ngħatajna minn persuni li ċertament anke l-Kummissjoni Elettorali taf bihom kienet li bħala li għandna rappreżentanza fil-Parlament aħna kellna dritt li niġu involuti fil-proċess elettorali kollu kemm hu. Evarist Bartolo qal li jeħtieġ li jkun segwit il-proċess elettorali kollu tkompli tikber meta wieħed jikkonsidra li fil-proċess ta' tqassim kienu ntilfu l-voti. F'dal każ kieku l-Kummissjoni Elettorali qalet isma' dawn m'hemmx il-partit involuti. Mela allura aħna bħala Kummissjoni Elettorali se mmexxu kollox aħna mill-bidu sal-aħħar. Aħna ma konna ngħidu xejn. Imma la darba l-Partit Nazzjonalista ħa pożizzjoni kontra d-divorzju u l-Partit Laburista ħalla lill-elettorat fil-libertà li jażel skont il-kuxjenza inħolqot sitwazzjoni diskriminatorja. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet quddiem Evans Building, il-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ ikkundanna l-attakk li sar fuq il-billboard tal-moviment Le bħal tal-xini.